Fis-sit magħruf bħala tas-Silġ f'Marsa Xlokk instabu fdalijiet ta' struttura neolitika li kabret b'mod sostanzjali id-daqs tal-art li kien użat f'dan iż-żmien. Dan tħabbar waqt żjara fis-sit mill-Kap Eżekuttiv ta' Heritage Malta, is-Supretendent tal-Patrimonju Kulturali u l-Ministru għall-Wirt Nazzjonali. Tas-Silġ huwa meqjus li għandu l-itwal storja ta' użu fil-Gżejjer Maltin, fejn kien użat għal diversi skopijiet primarjament dawk reliġjużi. Fil-waqt ix-xogħol li bħalissa qed isir b'ħidma konġunta bejn Heritage Malta, l-Università ta' Malta u s-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali, is-Supretendent għall-Patrimonju Kulturali, Kert Farrugia, saħaq kif din il-ħidma bejn dawn l-entitajiet hija integrali mhux biss fl-iskavar iżda anki fl-maniġġjar tas-sit. Il-professur Nicolas Vella mid-Dipartiment tal-Klassiċi u l-Arkeoloġija fl-Università ta' Malta innota kif dan l-iskavar fuq is-sit qiegħed joffri prattika l-istudenti universitarji fil-qasam. Il-Kap Eżekuttiv ta' Heritage Malta, Noel Zammit, għal kif bħalissa qegħdin jitħejjew pjanijiet għal ċentru ta' viżitaturi fis-sit. Heritage Malta diġà ħejjiet pjanijiet u diżinji għal ċentru ta' viżitaturi hawnhekk fis-sit ta' tas-Silġ sabiex nagħmluh aċċessibbli għall pubbliku ninterpretawh u nagħmlu minnu proġett sostenibbli. Il-Ministru għall-Wirt Kulturali irrimarka li x'aktarx is-sit qiegħed ikun maqsum minn nofs minħabba triq eżistenti. Allura innota kif qiegħed ikun suġġerit li din it-triq tiġi ddevjata ħalli jkunu esplorati l-fdalijiet li jkomplu ma' dan is-sit. Huwa importanti illi jsir devjazzjoni għat-triq. Jiena din se nqajjem daqsxejn pressure fuqha għaliex il-potenzjal ta' dan is-sit anke mill-vena turistika huwa inkredibbli.